A simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Jina Fader Raymond Kalleja, Karmelitan, qiegħed kappillan tal-parroċċa tal-Fgura, parroċċa kbira, kważi 14,000 ruħ, 4,000 familja. Qabel ġejt il-Fgura kont fil-parroċċi tal-Balluta u ta' Santa Venera. Il-pastorali hija kbira, nagħmel mill-aħjar li nista' biex inkun ta' servizz lejn il-parroċċani tiegħi li kontinwament ifittxuna. Din il-quddiesa nofriha għal bżonnijiet tagħkom ilkoll li qegħdin tarawni, għal bżonnijiet tagħkom u tal-familji kollha biex il-Mulej jagħtikom dak kollu li għandkom bżonn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Biex niċċelebraw sewwa din l-Ewkaristija dolodu, nitolbu maħfra l-Mulej tan-nuqqasijiet kollha li nagħmlu kuljum. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna kollha u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, għamel li l-Ispiritu Santu jiġi jammar fina u jagħmilna tempju tal-glorja tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarjem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, minn Melitu, Pawlu bagħat isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Meta wasal għandu qalilhom: intom stess tafu kif ġibt ruħi, kemm domt magħkom minn dakinhar lil fist l-ewwel darba fl-Asja. Kif qdejt lill-Mulej b'umiltà kollha, bid-dmugħ u bit-tiġrib li fih ħsibt ruħi minħabba tnassis tal-Lut. Qatt ma bżajt norikom dak li hu ta' fejda għalikom u nallimkom kemm fil-beraħ u kemm fid-djar u nwissi lil-Lut u lill-Griegi li għandhom jindmu u jduru lejn Alla u jemmnu fil-Mulej tagħna Ġesu. U issa araw, jien imġiel mill-Ispirtu, sejjer Ġerusalemm bla ma nafs se jgħaddi minn għalija hemmhekk. Naf biss
li l-Ispirtu Santu urini f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u dbatija. Iżda jien li ħajti xejn ma nqisha għażiża għalija jekk bux biex intemm il-mixja tiegħi u l-ministeru li ħadd mingħand il-Mulej Ġesu. Jiġifieri li nagħti ġbija tal-Vanġelu tal-Grazzja ta' Alla. U issa jien naf li intom ilkoll li fostkom għaddejtin xandar is-saltna, mintom se taraw wiċċi aktar. Għalhekk nistqar qudiemkom illum li jien minix ħati tal-ħsara li tistgħu iġġarbu. Għax jien qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla jrid minnkom. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Flimkien, slaten ta' Alla għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Xita bil-kotra inti battu Alla. Fuq l-art wirtijak u meta kienet bil-aċ inti ħjejta. Il-poplu tijak għammar fija. Fitju bitek o Alla, għal-fqajjar ħejjejta. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Imbirek sid il-Mulej minn jum għall-ieħor. Jieħu ħsiebna Alla s-Salvatur tagħna. Alla tagħna u Alla li salvana. Il-Mulej sidna mill-mewt jeħlisna. Flimkien, Slaten tal-art għannu lill-Alla. Nitlob il-missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-Mulej magħkom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema u qal: Missier, waslet is-siegħa, għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek. Bħal min tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li inti fdajtlu. Din il-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek Alla waħdek u veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. Jien igglorifikajt lilek fuq l-art billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa missier, igglorifika lili għandek bil-glorja li kelli miegħek qabel ma kienet id-dinja. Jien arraft ismek lill-bnedmin li intajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u inti tajthom lili, huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek, għaliex il-kliem li ntajt lili jiena tajtu lilhom. Huma laqgħuh u għarfu ta' bilħaq li jiena ħriġt minnek u għemnu li inti batni. Jiena li jom nitlob ma nitlobx għad-dinja, imma l-dawk li inti tajtni għaliex huma tiegħek. U dak kollu li hu tiegħi huwa tiegħek, u dak li hu tiegħek huwa tiegħi, u jien igglorifikajt permezz tagħhom. U jien m'għadniex aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja u jiena ġej għandek. U din ħuti hija l-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn tnubietna. Insellem il-kulħadd dolodu, ma speċjali dawk li qegħdin isegwu l-Qudiesa. Kemm sabiħa l-Qudiesa. Fil-Qudiesa aħna nisimgħu il-kelma t'Alla u nirċievu lil Ġesu. Propju din hija ġimgħa mill-aqwa għall-liturġija tal-Knisja. Għaliex nhar il-Ħadd li ġej wara l-festa tal-Absi li ċċelebrajna l-Ħadd ieħor, il-Ħadd li ġej niċċelebraw festa kbira, Pentekoste. It-tluħ tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. L-Ispirtu Santu ħallihunna biex imexxina. Ejjew inħalluh imexxina l-Ispirtu Santu. Ejjew inħallu l-Ispirtu Santu jiggwidana. Ġesu kien jafx qed jagħmel meta batinna l-Ispirtu Santu. Dan l-Ispirtu Santu jgħinna biex aħna nagħmlu affarijiet tajba, biex aħna naqdu dmirijietna sew, biex aħna nkunu ta' eżempju tajjeb kull fejn inkunu, nagħmlu kuraġġ, ma naqtawx qalbna.
qegħdin fid-dinja imma maħniex tad-dinja. Ngħixu sew, ngħixu ħajja tajba. U biex ngħixu ħajja tajba, irridu nħallu l-Ispirtu Santu jaħdem fina. Biex għaliex l-Ispirtu Santu itina l-għajnuna biex aħna naħdmu tajjeb, biex aħna ngħixu il-vokazzjoni nisranija tagħna sewwa. Kuraġġ fil-ħajja niltaqgħu ma' kollox, imma Alla huwa magħna. U għandna l-Alla magħna ħadd ma jista' jkun kontra tagħna. Naqdu dmirijietna sew, nitolbu u ma naqtawx qalbna. Importanti li l-Ġesu nirċivuh ta' spiss, jekk jista' jkun kuljum. Għax hu għalinna mingħajr ma tagħmlu xejn, mela bih nistgħu nagħmlu kollox. Aħna l-grazzja tal-Alla Malta għandna ħafna affarijiet sbieħ, ejjew nkunu pożittivi. Għad għandna ħafna affarijiet pożittivi. Aħna nitolbu l-mulej biex jgħinna, jaqaf magħna, idawlilna moħħna, ħalli namlu l-affarijiet tagħna sewwa, ħalli meta huwa jsejħilna nkunu preparati biex immorru ngawduh għal dejjem fis-sema. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Nitolbu lill-Alla missierna jibatilna l-Ispirtu ta' Kristu l-xost biex jagħtina d-don tal-intelligenza li biha narfu l-verità. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Nitolbu dolodu biex is-saċerdoti jaqdu bil-fedeltà il-ministeru tagħhom tax-xandir tal-kelma. Nitolbu xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Nitolbu biex il-bnedmin kollha jarfu lilek Alla veru u lil dak li intibat ibnek Ġesu Kristu Sidna. Nitolbu xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Nitolbu biex il-morda jiksbu fejqan ruħu għal-ġisem bil-qawwa tal-grazzja tal-Ispirtu fis-sagrament tad-dilka mqazza. Nitolbu xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Nitolbu biex il-komunità tagħna titlob faqda waħda ma' Kristu billi tilqa bil-fedeltà il-kelma tiegħu. Nitolbu xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Niftakar dolodu f'daw kollha li qaluli biex nitlob għalihom, speċjalment il-morda li jinsabu fid-djar u fl-isptarijiet u l-familji li għaddej minn xi problemi. Nitolbu ismana nitolbuk mulej. Mister Qaddis, bidu model ta' daw ta' ħajja, għamel minna l-koll ħaġa waħda kif int u ibnek Ġesu. Intom ħaġa waħda sabiex l-Ispirtu tiegħek u tal-iben jagħmilna perfetti fl-imħabba ħalli d-dinja temmen fik u f'dak li intibat. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Tifħiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulejt talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub. Fost l-aġeb tal-anġli tela fil-għoli ta' smewiet, bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti, u tela mhux biex jitbiet miċ-ċokontana, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll timmorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullum kien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżulek innu ta' glorja u bla eda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li neħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaq fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, id-djakni u l-ministri tiegħek kollha. Niftakru fħutna il-mejtin kollha, rabatna, ħbibna u benefatturi tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Mala Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna
u ridna ngħidu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sinja Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. tiegħu ikun jiswinna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Sultana tas-sema, ifraħ, alleluja, għaliex dak li sħaq li tkun ommu, alleluja, għam il-mewt kif kien qal, alleluja, itlob l-Allina, alleluja. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina, u rrit ikun iben bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nofri dan ir-Rożarju għal dawk kollha li qaluli biex nitlob għalihom, speċjalment il-morda li jinsabu fid-djar u fl-isptarijiet, il-familji bil-problemi u dawk kollha li qegħdin jisimgħuna jiena nitlob għalikom biex il-muletikom dak kollu li għandkom bżonn. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Splima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Splima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Splima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Splima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Splima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Splima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, urit ikun ibn btana. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tieni misterjum tad-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellaw. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikolli tritin kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħelsna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana,
Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien ikkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint bis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bil-ewda tas-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa,
بيرك الفرات tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talbtana Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa, bierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina,
Slima lik sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik li kinajtu, għali ċaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna daw klajnejti jak tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-ġesu, frott imbirek tal-ġuftija, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għal-bżonnijiet tal-Papa, missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnati, ikolli tritenti bis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. All-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal Missir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trita mqazza alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Ummalla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa Om lina. tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om mit-tama. Itlopa Om lina. li zjed safja. Itlopa lina. Om li zjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġe. Itlopa Om lina. tal-parir it-tajje. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok għaqal. Itlopa lina. Xebba li tiswa kull qima. Itlopa lina. Xebba li tiswa kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dem marbuta malla. Itlopa lina. Mera tal-dusija. Itlopa lina. Tron tal-er. Itlopa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Der. Itlopa lina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kewba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Ken tal-mitimbin. Itlopa lina. Faraġ tal-immigranti. Itlopa lina. Faraġ tal-imniktin. Itlopa lina. Ajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnista minn ebda teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatililna għaddeja tijak mulej Alla nitolbu li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ.
talba lil San Giuseppe, Qaddes Giuseppi, ħaris tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, li nħossu fina bla edha dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, birka l-Birom Talla Marija Santisma, birka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.